Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Jina Patrimario Terezjan, 80 sena xieħ, ġifiri, xogħli ta' saċerdot, nagħmel dak kollox, tallimt ħafna, għamilt il-formazzjoni barra minn Malta, għamlek tawni ħafna xogħol x'nagħmel u nibqa' nagħmlu sakemm il-mewt ma toħodnix. Meta toħodni idfnuni anke x'imkien. Grazzi ħafna. Se nagħmlu l-liturġija tas-seba' ħadd matul is-sena. Jiena fit-tieba tiegħek nittama mulej, tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek, nanni mulej għal-ġid li għamilli. Ejja wħuti narfru dil-Ewkarissija għal-benefatturi tagħna, rabatna u l-mejtin kollha li jitolbu għalihom aħna. Ejja narfu nuqqasijiet żgħar li sajna minna ħalli nitolbu maħfra tagħhom lil Alla. Ejja ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-konfuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt birijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddisin kollha u lill-konfuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaghfrilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lil Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. U permezz tal-fidi li aħna nemmnu kif Alla ħoloq id-dinja bil-kelma tiegħu. Hekk li minn dak li ma narawx sar dak li jidher. Kien permezz tal-fidi li Abel offra lil Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kajjin. Sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien raġel ġust. U Alla taħ xhieda tad-doni tiegħu. U b'dik il-fidi u għadu jsamma leħnu qatt li miet. Kien minħabba fil-fidi tiegħu li Henok ittieħed minn fostna, hekk li hu l-mewt ma rajiex, ma nstabx iżjed, għax Alla kien ħadu. U tassew, qabel ma ttieħed kien kiseb xhieda li hu kien oġob lil Alla. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lil Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġ li jemmen li Alla jeżisti u li jagħti l-għaxxieraq lil dawk li jfittxuh. Kien minħabba fil-fidi tiegħu li Noe marraf minn Alla dwar il-ħwejjeġ li kienu għadhom ma jidhrux, mimli bbiża' qaddis ben arka biex isalva l-familja tiegħu. U b'dik il-fidi ikkundanja d-dinja u sar werriet ta' ġustizzja li tinkiseb bis-saħħa tal-fidi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. O Alla, irrid inbierek ismek għal dejjem ta' dejjem flimkien. O Alla, irrid inbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid inbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej
ta' min ifaħru bil-bosta, bla tar fil-kobor tiegħu, flimkien, Alla irrid inbirkek aspek għal dejjem ta' dejjem. Nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġbir u l-kobor tas-seb tiegħek iħabbru u fuq l-ġabijiet tiegħek jitħattu. Flimkien, Alla irrid inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħarmu lej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-setna tiegħek ixandru u fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, Alla irrid inbirkek ismek għal dejjem ta' dejjem. Min ġa sħaba nistema' leħen il-missirijiet. Dan u ibn l-Aziz issimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġagbu u lil Ġwanni tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u tagħmeġ bdija tal-għaġeb. Ebda ħassir fid-dinja ma jista' jġib ħwejjeġ bojod daqshekk. U darilhom Elija ma' Muse jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Muse u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġie sħaba u għattithom, u min ġo sħaba instama' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw lil ħadd iżjed magħhom ħlieb lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien tfisser tqum mill-imwiet. Staqsew u qalulu: Għaliex jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? Weġibhom Ġesu: Tassew, l-ewwel għandu jiġi Elija u jerġa' qiegħed kollox f'postu. Mela kif inhu miktub fuq bin il-bniedem li għandu jibati ħafna u jkun mżeblaħ. Imma jiena ngħidilkom Elija ġaġi u huma ġiebu rwieħhom miegħu kif oġobhom bħalma hemm miktub fuqu. Din il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kuti din is-silta tal-Vanġelu li għadna kemm rajna nafu bl-amment kważi, u ġveru, għax kull sena ikonna li ċelebraw il-festa tal-trasfigurazzjoni u aħna allura se nħalluha daqsxejn fil-ġemp imma ħanaraw il-messaġġ li jagħtina Ġesu stess biha. Irrid jitlobna li aħna nagħmlu bidla ma' Ġesu Kristu biex aħna bil-mod il-mod fil-ħajja tagħna nippruvaw ngħixu kif jgħidilna il-mulej stess fil-Vanġelu.
U allura din il-kelma li aħna nibdlu lilna nfusna bil-mod il-mod skont it-tagħlim ta' Ġesu wkoll. Ekku, permezz ta' dana id-diskors sabiħ ta' il-mulej li der propju l-missier ġifieri, li der propju f'dan il-moment sabiħ tal-bidla fil-ħajja ta' Ġesu, huwa il-moment li aħna noqogħdu għal din il-bidla. Nibqgħu daqsxejn ngħixu fil-ħajja tagħna skont kif iridna Ġesu. U naturalment il-bidla tagħna trid tkun bidla għall-aħjar, mhux bidla għall-ar. Illa għaliex anke nitkellmu bil-Malti aħna l-ħajja tagħna llum ittbedet ħafna minn dak tal-Vanġelu. Kulħadd qed jgħid tiegħu u kulħadd jgħid li għandu raġun. U kulħadd jgħid li ħadd ieħor m'għandux raġun imma hu biss. Ekku l-ewwel żball li aħna rridu nagħmlu. Veru li l-imgħallem il-Muritana għalilna biex noqogħdu fuq il-kelma ta' Ġesu, għalilna biex aħna nisimgħu il-kelma tiegħu imma noqogħdu fuq il-kelma tiegħu għax hu għalhekk ħabbu lil Ġesu. U allura għandna bżonn din il-bidla fil-ħajja tagħna. Għandna bżonn li aħna nibdlu daqsxejn il-karattru tagħna. Għandna bżonn daqsxejn nagħtu każ li l-oħrajn għandu bżonna irridu aħna ngħinuhom. U ngħinuhom billi nimxu fuq il-messaġġ li jagħtina Ġesu Kristu. Kemm hu sabiħ li l-Missier Etern meta qalilna dan wibni l-għażiż li fih nitaxxaq issimgħu lilu maħniex nisimgħu ħafna lil Ġesu. Qed nisimgħu lilna, qed nisimgħu il-mezzi tax-xandir, qed nisimgħu ħafna opinjonijiet varjati u anke stunati wkoll. Imma allura rridu nerġgħu mmorru għall-kelma t'Alla u hawnhu li aħna ħanoġbu lill-Missier Etern tagħna u ħajjejna għalhekk batilna lil Kristu, Kristu l-Emanwel, Alla magħna. Fejn hu kultant Alla magħna fil-ħajja ta' kuljum? Ħafna drabi nweġġaw lilna nfusna u noffendu anke lill-oħrajn. Jiena nħossni Alla ħares ma ngħidx il-verità għax inkun noffendi lill-Alla. Noffendi lil Ġesu li qalilna biex aħna ngħixu fil-verità tiegħu, il-verità tal-Vanġelu. Kemm hu sabiħ meta Ġesu intaqa' fil-mixja tiegħu minn Ġerusalemm wara li qam mill-imwiet ma' dawka id-dixxipli ta' Emmaus, qalulu fl-aħħar għax indunaw iqaf magħna mulej, ibqa' magħna. Għandna bżonn ħuti aħna l-ġurnata hawnhekk bejnietna li nibqgħu mal-mulej u qiegħed magħna u aħna ħankunu dejjem ngħinu lil xulxin biex insiru tassew l-għaxqa għall-Missier Etern tagħna. Ikun iffaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun iffaħħar. Il-mulej Ġesu juri il-glorja tiegħu lill-apostli biex iħejjihom għall-passjoni u l-mewt tiegħu. Għalhekk irroddu ħajr u nitolbuh billi ngħidu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex ħadd ma jiskandalizza ruħu mid-djufija tal-Knisja magħmula mill-bnedmin imma jilmaħ fiha il-ħafna sinjali tal-preżenza ta' Kristu nitolbu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex is-settanin tal-art jaraw fil-ħolqien avdat f'idejhom il-kobor ta' Alla u jarfu jagħmlu użu tajjeb minn dan il-ġid tal kulħadd nitolbu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex l-esperjenza ta' tbatija itwassal lil dawk fostna li qegħdin ibatu
jistqarru b'aktar konvinzjoni il-fidi tagħhom fi Kristu li ben il-maħbub tal-missier nitolbu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex it-tisħib tagħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza jibdilna dejjem aktar fi ġbija ta' Kristu xoxt nitolbu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Ejja wissa ngħidu it-talbiet tagħna f'qalbna, ix-xewqat li rridu nuru lil Kristu Ġesu. Nitolbu għall-familji tagħna, nitolbu għal ħutna u nitolbu għal pajjiżna wkoll. U Alla ta' mħabba bla tarb li tfarraġna fid-dwejja kollha tagħna, ejna biex insibu fil-glorja ta' Kristu l-xoxt il-qawwa biex ixandru bħal Alla li jsalva u jwassal il-bnedmin kollha għal glorja ta' dejjem bil-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti sabiex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw mulej dawn il-misteri tiegħek qegħdin nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna li tolbuk biex is-sakrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok toħloq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek irrid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mibdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin tiegħek il-faħruk ferħana u bla qiegħda ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasalna fil-għoli tas-semawwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasalna fil-għoli tas-semawwiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qalilna ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna l-mejtin, rabatna u l-benefatturi tagħna illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll anke ħutna l-mejtin kollha u daħħalhom jekk fis-sema flimkien mal-Verġni Mqazza Marija, ma' San Giuseppe u mal-Apostli bil-qaddisin tiegħek iwassluna lilna wkoll biex infaħruk għal dejjem bi-glorja tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-meluħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u il-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħidnu bita dinja, ħejjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarub. Mulej ma jisħolix id-dħol taħt is-saqf tiegħi, iżdajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li għadna kemm iċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħles lilna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uni li inti omna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tikun bliedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna mill-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħliena tiegħek. Nikkonsidraw l misterju minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-delim. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru, meta Sittna Marija marret iżżur qariba tagħha Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fit-tielet misteru li konsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlista mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba' misteru tal-fer meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Ħames misteru nil-kraw li Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
ونبيلك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tana. Slima lik, lilek inajtu, għalli xaħna turfnati u li teba, lilek nitnieħdu aħna u nibku mnolfu f'dal il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawwallejna dawk il-għajnej tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan turfnament li Ġesu, frottimbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-pema tal-Papa, missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem li ddililhom jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Ben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisra milaj l-ewwel teba, itlob għalina, sultana
Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Sultana tal-Karmelitani kollha. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Alla biex ikun issoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dbejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa post il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Ngħidu talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris għal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu twajjeb bħala raġel adult. Għaddet Giuseppi, kun missier għalina wkoll u bexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denil. Amen. Litanija tal-Qaddisin. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Il-Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Andreodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-den tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Najdu fl-imkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu,
imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċessjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.